Dak li kiseb il-Partit Laburista permezz ta' jum il-ħelsien għadna ngawduh sal-lum għax ta' triq għal-futur ta' pajjiżna. Dan qalu d-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Alex Aġul Saliba waqt il-ftuħ ta' esibizzjoni kommemorattiva fiċ-ċentru għall-interpretazzjoni fl-imtarfa li tat bidu għall-attivitajiet organizzati mill-Partit Laburista biex jitfakkar is-46 anniversarju minn jum il-ħelsien bit-tema ħelsien il-ġid tal-Maltin. Dr. Aġul Saliba saħaq li l-Partit Laburista ħadem u stinka biex iġib lil Malta l-ewwel qabel kollox mhux fl-era tal-ħelsien biss, iżda wkoll riċentament meta l-Prim Ministru Robert Abela kompla jippreserva l-prinċipji tan-newtralità u n-non allinjament skont l-obbligi kostituzzjonali u saħaq fuq il-bżonn tal-paċi u d-dialogu fl-isfond tal-instabbiltà fir-reġjun tal-Mediterran. U allura din hija l-ewwel parti minn din iċ-ċelebrazzjoni tal-ħelsien, il-ħelsien li din is-sena din niċċelebraw, il-ħelsien soċjali, il-ħelsien ekonomiku illi għamel pajjiżna meta ħeles mill-barrani. Meta, u fl-aħħar mill-aħħar qed nagħmlu dawn iċ-ċelebrazzjonijiet speċjali għal din ir-raġuni. Għaliex is-sinifikat lan ta' jum il-ħelsien ta' 46 sena ilu li kien perkorsu mixja twila ħafna illi għamel il-pajjiż u mexxa l-qudiem il-Partit Laburista fil-Gvern dak iż-żmien. Is-Sindku tal-Imtarfa Dale Heyman spjega kif l-Imtarfa huwa eżempju tal-progress li sar f'pajjiżna mill-lat soċjali u ekonomiku minħabba li minn binjiet militari b'aċċess restritt inbidel fi djar residenzjali għan-nies. Propju hija ta' sitwazzjoni li wirja bħal din li timtella ġo din il-binja. Għaliex l-għana u l-linja tagħha kien li nifakru diversi attivitajiet li kienu jużaw il-militari Ingliżi permezz pjanti oriġinali fosthom tal-ex sptar militari, tal-ex officers mess kif ukoll ta' binji storiċi ġew l-Imtarfa. Min-naħa tiegħu l-kuratur tal-esibizzjoni ħelsien il-ġid tal-Maltin Dr. Anthony De Giovanni qal li din l-esibizzjoni turi aspetti ieħor tal-ġraja storika ta' jum il-ħelsien għax tesponi kif Gvern Laburista ta' żmien il-Perit Mintoff uża mill-ġdid binjiet tal-Ingliżi biex iżid l-ispazju għall-akkomodazzjoni soċjali. Il-Perit Mintoff li kien naturalment il-Prim Ministru artefiċi tal-ħelsien ried u kien miegħu il-Gvern jutilizza il-magna tal-gwerra dak li kellhom ġifier forzi Ingliżi militari f'Malta għal ġid tal-Maltin. U allura kien ħafna binijiet u il-Gvern Laburista ridi tal-binijiet imorru bħala s-saqa fuq ras ta' ħafna Maltin dak iż-żmien ma kellhomx fejn joqogħdu. Għal-ftuħ tal-esibizzjoni kommemorattiva kien hemm il-President tal-Partit Laburista Alex Xiberras u l-Kap Eżekuttiv Leonid Mackay.